Dan il-podcast huwa mmirat lejn udjenza matura fejn nitkellmu fuq ħafna topics b'satas u ħamalli, fih ukoll ħafna kliem ħażin bħal u anki jekk tistaġeb faċilment titkaża jew tieħu għalik malajr dan il-kontenut ma jgħodx għalik. Il-kumplament ħudu pjaċir u ħuduh fox kemm għandkom kollha. Għafaqqaħilek. Ejja. Lesta? Ġejna l-ura l-ewwel fully fledged episode staġun ġdid season 2. Ma naf qatt ma rajt l-ebda tip ta' program b'season wieħed b'xi 50 episode. Le, ustrħajna, kenna bżonn nistriħu, Najt il-verità ma flaċ naraw iċċek iktar. Issa jisni bdejt ġajt infittxek, mux l-spooner du deq li zobbi, ma inti. Rari naqblu, ma fuq diqbilna. Ejja, bilna. Agreed. Tajba. Kien hemm bżonn naqgħu. Kien hemm bżonn. Apparti li aħna kif qed taraw ġibna dal-studio fejn kien hemm qabel balla dawl u għajjat ġibni sweet. Calm and sexy, soothing to the eye. Tabi. Romantic ħafna. U kudos li l-kull l-spooner, iktar l-spooner għax għamiltu effort enormi. Il-Mex id-dizinja l-alla sewa. Jien armajt. Ma ġara xej. Nafu li inti iktar ignorant minn Mex. Tili, waħda fuq dari. Ma kienemx għalfej tilaqlu solmu lil-Max terga u dimna. Għadna nibdew season ġdid. Il-sin ġdid għall-spooner Toma taħara ta' Max. Jiena mizzowek. Kalli tfajla tijaw għed niriklamaw. Imma ħallina nħassu niriklamaw ġiġi fi. Ejwa l-en hobbok kirmi ma. Ġit eft, eżad. Tal-online intimates tfajla tijaw. Għanajdu grazzi malajma l-sponsors tal-jedena, grazzi l-online intimates kienu maħna minn zminu għalla, minn day one u baqaw hemm, grazzi kbir l-kru kollu temmek, kolkom zon xaffart naqa sexy naqa intimate għaddar. Jow, spiċċalkom il-lub, spiċċalkom il-condoms, itlu online, tizza jamlu l-kom delivery dak il-ħin, emmek stess kollox secret, kollox quiet, nice and calm. Gozo Creations għamlu titkellem jisommi biħu l-smek, men. Dildos, ta' tista' Ija, imma jekk inti għadek ċiġifiri, jekk inti għadek teħxan tommok, sowa, u tiġifi pakket tommok, dildo 24 inch miktub fuq, u ma tanx taftuħu pjaċir ommok. Allora jekk tista tirċivi l-affarijiet, minna inti salesman bomba konġi. Jira kiku tinkwieta, kiku jinnittom tirċevi imma mux neċessarjament kolati, kollok tifla jisak jibda Etnajt jek tridu għad discreet, jaslu u koll. Grazzi li l-Aaron tal-Gozo Creations, għamlilna l-logo, għamlilna l-stickera wara, he elevated the show for us, thank you very much. Mux vera li għajdu, għawċi tajja paħarqu, ettara, għanna għawċi kapaxi zzeja, tajja. Musa naħarqu. Le, bigta. Ħanatu il-plug, il-Rising Phoenix Martial Arts Academy, il-Black Belt it-tfajla tal-Spoon. Champion. Il-fianze, namdu għakif il-fianze tal-Spoon. Mela, il-fianze. Ma għandhom 20 sena fianze mid-dera, ebdirrata, kullħat relax. Laqo għalli tawa ċertifikat, għaw ċurkeċ. La ħadna l-views aħna minna. Mela, min jaff meta ħneħdu views ta' t-tieċ. Jienu jimbidlu l-biskuttini, għal-għasti xjom issa. Bricks ispiċċaw sekant. Imma jekk inkom tixtiequ naqa lesson self-defense, karati. Laħar waħda ħanajd. U inni ma nitkellem. Isma' minni. Għandek inti. Jien ngħidlek li sakemm tilqu tiżżewġu tixtru appartament, one bedroom ikun 1.2 million. Faċli, il-ġimgħa dik. Skont. Jekkun jom Galdes. Jafu l-affarijiet ma jkunux verek. Imma insomma, The Rising Phoenix Martial Arts Academy jitlu Facebook araw xjoffru self-defense, women, kids, as in self-defense from kids. From kids, jek dej u tifla ta' 7. Imma, illum għanna mistiedna speċjali ħafna, l-ewwel mistiedna istatajt kważi uffiċjali ta' din is-sena. Għalikom, laħma ma tantx għandha bżonn xi introduction bi għax kulħadd jaf minni. Għalikom, Sandra Gawxi! Kif aħna, Sandra? Tajba ħafna sissa. Eċċitata naqa. Tiftit, forsi nitlef il-200 vot li.
Imma eċitata u inkwetata mhumiex l-istess aġġettiv sewa. Mhux baħar jaqsam imma huma aġġettivi differenti. Le, hija relax. Aħna biex kun. Jisni għedha l-iskola, jiskom il-studenti tiegħi l-istess ħamalli imma x'xanu xie. Eżatt. 100%. Għalli żgur, action żgur, U hemm ħafna aktar medical conditions ukoll involuti f'tagħna. Għadet taqgħu biċċiet, Mux ovvja katarret tibda d-dawl kollu. Ejja, fajnejja. Nirringrazzja l-għallek nar iktar minn 55, jenna biz il-55 u nibqa bil-vista. ċans enormi vera. Imma aħna għanna dal-ħsieb fuq il-programm, meta jkunna xaħat intelligenti, nipprovaw nilevawh. Meta jkunna xaħat ignorant. Nizlu l-isfel. Xi tittamel, ma tellax il-views. Ek taħdem. So toqx tinkwita daqsek. Le, Iktar nipprovaw nilevawk. Agreed. Infatti aħna id-deċidejna li ħanbidlu naqal format sowa tal-programm, smajna minn in-nies, rridu aktar kontenut tisu politiku, di vera, minna surveju vera ekxta unnis. L-lum ħansaqsu kaffarietna aktar ġeneriċi xej eżagġerat personali fuqek, so ħanżamu għana open about. Mela, l-għol mistoqsija, x'ti preferi, pad jew tampon? Ġenerika. Eżatt, very open. Jaf kollox, ġifiri, Ma dal-axħar naqra għandek qabel ma tkun meno jew più pawza. Ħankunu, dawna they both have different jobs, le? Il-pad u l-tampon ma jistax tużom l-istess affarijiet, jew kif jiġu l-affari. Le, ma jimmu soqt nidħol fija din. Waħda minnhom hija isa nepi, imma l-oħra isa dildo imma ta' tajar. Bispaga, ħalli kollok zon teġektja, kem tamel Tafus xorti, tafus għafajtna t-sussus. Xtamel n-neġma xar snin ma marra. Isek tidra. Jina, to be fair, il-tampons tal-marti jisaru l-laqwa, tu jizaqtatis. Veru? Killa mi dibeċi jilabu bijom. Għadu jilabu. Użati jew le? Għaxis kienu problema għandek il-tibbi tabja. Użati tal-klip. Tal-klip, tajjeb. Issa, ma nkomplux fuq da suġġett antipatku sewa. Għana ilbu. Tbati bil-period pains. Le. Għat dal-waqt jaqaflek kollu, xaħna dal-axħar kiena u naqra awareness sew fuq il-menopauza, specialment id-dar tijaj. Ma rridix toqtonni l-ele, imma ovvjament aħna daħlin f'dileta li. Ejban, fatti t-dereħe. Inti ma taħsibx li flok hormone therapy maranda taqbad tiġbet u t-pejep li smek forsi r-raġel li s-sapportija waqt il-menopauza. Probabli tiġi jirħas. Ejo, 100%. Għax aħna kollu xogħli għanna expensive, man. Kollox. Isek da, kollox li per eżempju jkun krim tal-ponot tal-irġil 10 euro, krim tal-ponot tan-nisa 350 euro. U ġivinxi, u divinxi, u daw. Kolla biex il-mara tgħid li ħanmur waħda sal-ispiżerija daqġej. Ngħidu l-għaj, xiex tgħid? Tgħid li dal-bot taw, 750 euro, xi ħaġek dejjem xi panik, dejjem xi ħaġa esaġerata. Pilloli. U issa bdejtu b'ċaġa ġdida bis-serum. Serum x'inhu? Jixxuf li xkenek tal-ħġieċ jaqsmuhom jisom ta' totema li kont nfaqqaw qabel il-futbol biex tiġi jizak ġakjat. Serum, kaxxa 250 euro. Għax tagħmel di? Ġibek ta' 16 terġa'. Jillubrikaw il-ġog. Frizalek il-bajt għalli kollok meta. X'jagħmel vera, s-sirim żomm waħda ma ek jisejħu s-sirim daw. Sirum. Sirum, missa kif tajda. Ma x'żopp jagħmel dal-sirum? Iġi iżommok zaħir. Jizburzjawk. Jizburzjawk. Iżommlok il-portman slim, ġifiri. Iżommok zaħira. Vera? Muxek, mux vera. Spiegħanna naqra xtam, xinu ma daw eżad. Ġeneralment jew mux tikmix jew hekk. Barat, fil-gimmicks biex nifhem. Eżatt. Iżommlok il-portman slim, u vajt u light, ġifiri dik żgur. Ġifiri inti ma tbatix bil-period, pain sewa, ma tbatix bil-bordati, minnek antipatka. Eżatt, iva. U tħossok naqa frustrata li jiġi jaħmar mux aħdar il-period. L-ħares għadda. Imma inti ma dik il-punt u għax intom il-ħodor u inti ma l-partit taħdar. Allora intant affarid dak diġi jaħdar. Isma, imma, by the way, jena l-lum għamilt bħala supporter tal-belt għamilt effort kbir biex tal-green screen fuq il-lum.
U inti ġejt li jibsa Il-blu. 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 Umbat qed tiskanta l-fejn inti tixbor voti. Qed tifhem, qed tagħti il-messaġġ ħażin. Issa dal-bis, U nixtaqmi. bħalissa dak huwa kulur tal-li fejn u daw l-aħħar kemm 40 sena kemm inna taħt il-lej mera. Minn dejjem minn Minn żmien, naħseb minn żmien x'ismaw. żmien mhux taħt il-Labor inta. Il-Wright Brothers, tiftakarhom il-Wright Brothers dawk li vintaw l-ajruplan? 31 sena? 13 sena. 13 sena, 31 eżatt, daħal oħra, le, m'iniex iżejjed, immilna ħafna. Imma intkom il-Green Party, ovvjament, għax it's nature-based, so għazin ħabba natura. Ġeneralment minn hemm bida ma mhux hekk biss nitkellmu. Le, 100%. Ma ħabba l-ambjent, għax tiġġildu ħafna l-ambjent. Ma taħsibx issa kieku vera li tu tippersonifikaw l-ambjent ta' Malta kelkom tbidlu l-kolur għal-gris? Probabbli vera. U birrata li nieżel l-ambjent naħseb daqt iżarma għax mhux ħajkalna xiex niġġieldu. Imma per eżempju għara għax inti mill-istorja titgħallem, il-Christmas trees meta tixjom tal-plastik idumu iżjed. Mela għalek. Titgħallem mill-iżbalji Sandra. Sir partit tal-Christmas tree. Anka l-bojot, fil-milti titgħallem l-bojot per eżempju. Vera. Sabiħa. Tarma l-bojot ċiġifiri. Il-Christmas trees bojot. Mela. Vera? Da fej konda. Hemm Christmas trees suwet jew dak għalek kunu x'imkien ieħor qatt ma jkunu d-dar dawk. Ma jaċċettaw. Ma jaċċettaw, ma jitlux id-dar Christmas trees suwet temma. Understood. U inti kont tagħmel stand-up comedy? Iva, mela, għamilt sentej sħaħ. Għalek ħassejtek komda toħroġ għal-politika. Eżatt, għax ma tantx hemm differenza. Ħassejtek hemm dal-esta jiena. Iva, mela. U inti l-leader tal-ADPT tiġi. Iva, sissiwa, sal-lum. Sal-lum inti taħseb li wara l-lum. Ma nafx issa, ma jafux ġejta u sal-jaraw. Bis-serja da. Imma l-stand-up comedy. Kemm tal-ostja. Sten, itfa' inta fuq naqra lura, x'inti mhux billi ngħidu hekk. Mela, inti bdet tibża tiġi u meta kont tagħmel l-stand-up routine tiegħek ma kien hemm xi ħaġa li kienet tajt isma' di tiżloq barra l-linja. Jew qatt kont waħda minn dawek il-boring. Le, mux boring, le, ġifiri, imma kut tkun naqra daring, ġifiri, pero mux bħalko. Alright, maħna mux jett niprofaw nitilaw fil-parlament. Le, ġifiri, għal problemi għafna. Għaw ħafna kummedjanti, fil-verità, nsa di bieċa serja. Beppe Grillo kien stand-up comedian u speċa Prim Ministru tal-Italja, whatever, presidenti li konsiljo xejdu l-om dawk. Zelinski kien Porcinel u baqa Porcinel. Trump kull istess. Putin King. Putin King. Ħadd ma jżomm miegħu, insomma. Imma il-punt huwa li kien hawn ħafna li qabżu minn hemm mal-hemm. Tara parti nnejk xi mhux qed m'hemmx ċajta, imma hemm ħafna instances li kummedjant sar attur komiku, għax jissom kummedjan. Ħafna li bawek. Jidħol fil-parlament. Et taraħ pattern. Iva. Għalfej għaxem ħafna porcinelli fil-parlament. Iva, bisgratjatament iva. Mux għax megalomaniac skolla aħna. Diku koll. Għazmuli kapaċi għal kollox, iva zatat. Ġifiri jahem ħafna egocentrik, jien, ġifiri, dik int għajt ħafna maħħom, dan nisimexxu l-pajis, jipo, muntkomx id sew, imma memx tamel. Imma inti tittamel parti minn dal-grupp. Qed tagħmel minn kollox biex issir parti. Il-grupp ta' megalomaniacs. Eżamm naqra rriedni għandhom bżonn għax jisom tfal żgħar. Allura jkun hemm it-teacher u żommhom kwieti. I would like to disassociate myself jiena bnidem tal-ostja, okay? Għax qed tgħidu lill-comics qegħdin hekk. Jiena m'iniex megalomaniac xejn. Inti x'qiegħed sew laqqas. Le, inti għandek problemi oħra. Jien jgħattajab immens, naħseb jena le, mux naħseb si. Jgħassew il-kelma, ma taħsibx li bnidem najsu ek. Le, jena. Kompli, kellima fuq l-alternativa. Le, ma. Sandra, tħossu l-preċe li għandek xi 17 ruħ xtik kontenta? Ejju, għax dajem irdu 17 ruħ.
U verament l-omx li ġeġi veri. What is the worst that can happen? Xinnu l-għali s-sajġ, inti l-boss, le? Il-boss Ija. għamil il-zoppirit. At the end of the day. Ej, minna, id-għu ma dawk Noti Sandra! ma dawk il-ħomalli. Xaħsbu fuq, noti, sta dajdilna. Tajlek, ma dawk il-ħamalli. Mux jessad, jien aħti blokkat, kom ġiviri qas-il-familja ma ħatarakom. Eżat, so. Ma jodġiġ bi kbira, ommi blokkat. Le, għada ma tafx kif, imma forsi naħseb li met taħdem. Imma ħalena mitċajt iżda trid għandek bżonn kollok ħafna guts biex tkun il-leader. Imma, Specialment tal-ADPD. Riwajna għazajra, xinħob. Il-nazjonalisti skont Friki, l-ewel per eżempju, għax Friki kixifa, biex xaħat imur fuq podcast jew fuq interview, irridu jmorru għand Netenni Lattart, li huwa xi tipa ta' whip jew tan-nazzjonalisti u jgħidulhom Please. tmux fuq il-programm ta' Riki, għax kista kollek għallilhom fuq il-podcast. Intom għankom xaħat li għallek isma tiġi xaw jew Kull min saqsejt. Ma kienx hemm xi ħadd li qalli Sandra le tmux ta' u le ma jaqbillekx. Mur wara meta titlaq jekk tirreżenja whatever ta' iwa mur ma lissa tmux għax ħadd idher kera. U ma nafx kull lista sħiħa u imlew li rasi so ma telhom tipo I can handle them da kollax ma jaf dawn for a change. Ġifieri kollha kienu rġiel so for a change. Allura da ma jafsbux li ma naf nehandle jakom. Ma le, aħna nafu li inti, I think you're very good with words u taf taħendli ja kulħadd u kollox u that's not a problem. Imma ma nafx ix taħsbu aħna ħanaqbdu nmodbu l-konkos jew għax ma nistax nifhem xi jaħsbu n-nies tmorru xaw. Aħna l-iktar comedy show segwit. Malta kif tista' ma nistax nifhem għal-logic vera da ħażina jiena. Propjament għax naqalaw il-ħara l-nies. Issa, to back to your... Veru aħna kwieti, le kwieti, imma jien id-daħħaqni kif Le, ma zomma, imma le, memx it-penġi, le. Ma zawada, għaxin naħodda Howard Stern spiċċa ġaġ fuq l-X Factor, sowa. U aħna din issa, hemm in-nies, hemm kulħadd, u hemm nies jgħidulna proset f'wiċċna, imma mbagħad ma jiġux, għax nafu li hemm l-ignoranza hemm barra. U għedin jibża, issa Sandra għandha il-bajt Naqbel. li ma taħtix kas l-ignoranza jgħal. Għal-ftitiħor, għamdik il-bajt. Il-bintejn ġaġaw 150. U speaking about bajt, kif tħossok li jinti l-unika mara bil-bajt ikbar minn sidrek? Għax biex ġejtaw. Nibbilanċja. Il-piktar minit ħafna. More than amount for jgħidu. Mount fuq għaddisalla. Jena rajt ħalq kbir, u s-sini twil, imma kollok ħalqek, daj, terdaw. Għana jiftaħ ħalqek livin. Inti terdaw, per eżempju. Imma u koll, to be totally fair, ħanidu kollox jaf, hemm ħafna nisa bil-bajt ikbar minn sidrhom. Jafhem. Min? Aiden, per eżempju. ċettit u. Rejtek min jien. Tifittex l-skript għajnana. Wappemmu. Capital A. Dak x'taħseb jippreferi, pad jew tampon? Tieni. Tawa. Le, Aiden, aħna nħobbu. Tkun Eurovisionophobic. Tajja full program, Aiden. Ma nafx fej ma tiġix. Issa actually batlu l-Aiden, ixtiju jiġi għajna full program. Jien naħseb jħobba l-karriera tiegħu biex jivota l-program. Imma issa ħalera mitċajt. What can happen to Aiden in billiġi? Xej ma jista' jiġri fil-verità. Min jiġi kulħadd l-istess kelma. Kulħadd jiġi jieħu bazzu qatt ma ġara xejn il-ħadd anzi hemm min ġie għal affarijiet heavy ħadd qatt manduna ma għal xejn. Ġifieri ma stax nifhem jiena. Vera ġenwin ma stax nifhem għax. Tejn il-kawża, tejn il-kawża. Whatever. Fejn wasalna? Bħala mass meetings, x'tagħmlu? Antis-serkejn jew? Tlestu għatu turtira pastizzi bejnietkom. Jo, għazdik. Madonna, jena t-għas s-sħana. Jena sepp jisponsor jom.
ċangura, le għaw xismu kienet insalmulu. Dak jismu zerakom tant kunu ftit, naħseb Mela, guys. għadunna l-flow sek, tajjeb. Fidejja, Alright, donations, sek, għanna bżon donations. on me. Ma, ikam, tamna meetings għan mitċajtis, I'm curious, as in within limits, as in bil-votanti dak ma tantx nastafantkom. Ifem, le, ma tantx iktar nintaqaw man nis f'postijiet żgħar, tipo fejt u hekk jinnaf dak it-tip ta' spazji żgħar. Għax hekk ngħidulhom rara lura dak il-postijiet insibu. U naħseb it's not really your style either way. As kiku you are massive following, ma sibx intkom dak it-tip li tridu il-massa bil-bnada. Nħobbu ma nitilawx. Mela natana. Xi zoppettajtu, guys. Sorry, spooners plastic. Immint. Xi zoppettajtu jien, xi zoppettajtu għamil ta' tikasu, man. Mux taf xej telaq kassola, minn magom. Għaxħat kem se jitlab tiegħu, ma summa. Għax, Mux taħdem sawa, taħdem iktar kem ikollok voti, iktar tella nies fil-parlament u iktar tieħu deċiżjonijiet sawa. Agreed. Issa, ikollok tagħmel il-mass meetings, taħseb ikun hemm drogi fil-mass meetings tagħkom jew ikunu l-unika mass meetings clean. Taħxiċa naħseb jaslu. Saħaxi u jgħadnazlu zem. Tannek ma jkun hemmx drogi, xanka il-partit tal-abba jkunu high on Christ tagħkom. Kelmu Alla ta' jew xamel ma għadlhom kelmu Alla, għallu xi messaġġ u tgħaddiet Kelmu Alla. Ejja rajt xi video jiġri ma preparajniex imma. Bro, x'qallu? Għallu rtedda xi messaġġ għax qed inqeret id-dinja. Ara ma doffi. Ejja, tikwita li traw nazzjonalisti naħseb ħali. Ċajta. Sewa jalla jitilgħu. U dawk għalfej abba ma, ħadem ċajt. Għalfej simam abba. Għalfej simam abba. Għax, abba Madonna, men, għazzew l-għalla jirt. Għadhom jeżistu. Għadhom jeżistu vera. Ma nafx, sparixxew, għadhom ma nisparixxew. Abba tal-abnormalities. Ejwa, dawk li ma Dak keċċewħ, ma għadux maħħom keċċewħ. M'għadhomx maħħom. Għallu dak sari sa waħdu hekk. Waħdu, iva. Grek Minto. Iva, sullu. Bissi, għatissa. Wasa sa Lese, mux għax dak kollu xismu. Kollu problemi. Iva, kollu problemi. Imma allura mhux biex naqbes għalih ta' xina xjala bibżobbi minn Grek Mintof, imma il-punt tiegħu dejjem kien li kulħadd għandu dritt jgħid l-opinjoni tiegħu. Naqblu? Ma nafx kienu l-punt tiegħu. Dejjem hekk kien il-punt tiegħu. Issa taqbel li l-punt tiegħu li huwa punt malifiku, ġifieri li mibieda m'hemmx fih. Għandu jiġi trasmess xorta irrispettivament li teżisti d-demokrazija jew le. Dak hate speech, ġi, għaddi li ħaġa li tittejt kull ħaġa li tgħaddi minn moħħok. Mhix freedom of speech, li jagħmel huwa hate speech. Ġifieri, għaliex inti qed tipprova twaqqa minoranza, tipprova twaqqa n-nisa kontra kollox dakin, kontra d-divorzju, kontra l-abort, kontra l-gays, kontra kollox. Ġifieri, u il-mod kif jitkellem mhux mod demokratiku, I mean, come on, inti jieġo pajis tajna drittijiet li l-gay u rajt li saw, għax u maġġildu għali, ġifiri u raw id-batijiet, mbat jiġi da, tipo, għaxina ma naqbilx, għaxina ma toġobnix. Dika problema tijak, li ġiet edinem biex navvanzaw in-nies, issa jek inti ma joġbokx, problema tijak. Biex għod tiġi tajt li huma abnormalitajiet. Ma dan il-diskors, I would dare to go even further back u ngħid per eżempju di kritika ħarira sa dana nafhom bibtija jagħmlu xoħġa manki popolin fej kellhom dak il-programm fej kellhom essentially kienet LGBTIQ versus people who do not like LGBTIQ. Kienet essentially versus the rest of the alphabet. Versus the rest of the alphabet. Essentially għalfej aħna qegħdin actually namlu daw tip ta' programmi. Imma tittifmu li, per eżempju, u forsi kontra d-divorzju, għaxek favur d-divorzju, zgur il-Madonna titilqu l-mara. U kontra l-abort, għax kieku jenizisti l-abort, zgur għalla kienet neħi hommu. Allora, dan huwa diskors fej it should not even be entertained in my opinion li should we accept this, should we accept that. Le, accept, dan jisni għat najt jena. In-nisa, naqbadu nivvinta program, in-nisa missom jivvutaw.
Bux, di ma mux diġa aċċettajnija żmien ilu. We said that ship has sailed, ma noqgħodux nerġgħu noħorġu l-opinjoni tagħha. Liberation. Xumbat aħna noħorġu tal-homophobe speech, għax nejdu ċajt. Dik id-deqa li zobbi, għax aħna noħorġu tal-mazetti, għax nejdu ċajt fuq daw l-affarijiet. But the second right. ċaġa serja. Pjattaforma. ċaġa serja, Sandra. Taħseb li l-ADPD wasal iż-żmien li nbidillu l-kulur tal-partit issa li dak li muffat kassu. Di mux jiena ktibta sowa. Nġibu ħisfar. Għalfej telaq kassola. Di domanda serja. Għalfej telaq kassola. Għax kellu xijajt ma l-membri u għamex ħagġa minn wara dar il-membri minn ma diskutija. Kamillom hekk? Probabli di kamila ġviri. Jina ma konċem, pero rrit li jitkeċċa membru mill-partit minn ma konsulta ma l-oħrajn. Konsulta ma l-oħrajn, Ġifiri, ma keċċejtuħx għax tant jispara ċuċati kellu jisir membru mal-kacċaturi. Dika u koll. Ġifiri, għax jaġġel naqra. Imma kienet fil-gazzetti u koll jow fej kienet, telaq għax kassola ma qabilx mal-abort. Dek jgħid sissa. Ma naseb ħajdur u koll. Ħajdur u koll? Ħajdur ħajġi jaqbel? Mill-li għala darba, millux għal li jaqbel li tipo li marra ma tmurx il-ħabs, mela prosa dik il-pozizjoni tagħna tiddekriminalizza għaliex aħna nemnu li marra li tagħmel abort, min jgħin għandha bżonn mhux min jodda bħal-ħabs jew ħamġil għall-kondotta bħalma ġara milux, ġifieri. Min ixila żewġ fliexken ġinnu jtija banju silġ. Sorry, kompli. Ġifiri, anka nies bħal Peppi Azzopardi dejjem ixejjer il-pupu tal-plastik u koll għala li mhux sew li dekriminalizza li għaw li nimara li tagħmel abort mur il-ħabs, ġifieri il-pożizzjoni tagħna timxi u tinfirex. Għax l-ewwel bdejt naqra tajjir kollu jiena u tipox ġit Sandra dak ġi l-partit ġiek għax qabel ma kienx hekk. Tipo aħna evolvejna d-diskussjoni kienet ilha sejra wasalna dik il-pożizzjoni u aħna kienna l-uniċu partit ta' gazzu bil-bajt ta' ostrich. Ħriġna dik il-pożizzjoni nibqa' niġġielida għax in-nies hemm bżonn min jaqbes għalihom. Aħna naqblu mal-abort żgur, speċjalment jekk twins. Buy one get one free dik. Qatt ma saqsejni, taħseb it-tabib iżommlok ta' tnejn kieku jkun twins jew prezz. Next. Maġda l-ħajener. Bix mus għallija. Ikollhom id-discount fuq il-bagalji. You can travel with the baggage, you can come back without it. Next. U issa fetaħ partit għal-rasu kassola sewa Momentum. Ma taħsibx li dak kien iktar isem għal-partit li kieku fetħu fil-gafa? Monumentum. Taqsu lilu, forsi jizzatta tiħor jgħamil. Monumentum. ċajta naqfsor ma dik ċajta ma. It's all good, le, tajba xorta. U għazzi aħna konna din naqa fuq id-diskussjoni, aħna morna, u għamilna intervista ma' imma vera jħob daqsek is-siġar kassuola. Taqsu lilu. Ma jistax kien. Forsi xma jwġbux l-ura. Fizmini imborġ kien juhu ras Kristu jidej u bil-messagġi. Ejna naqra. Intervista zaħira ma' kassola, ħelwa u għek. Saqsejni għall-affarijiet li koħat ixtiq saqsi u rispondi jena u kif xtaq jirrispondi jena. Oh, Sandra, kem nixtiq intajrek trak li maddix mill-VRT, Sandra. Iba li rajt zajet u keċċejt, Għalfej, għax għandi żmien iktar mill-imdina u biex li għandi bżon rit sataniku, Nobodok, Sandra, nobodok. Għajdilom, melettistħi kon taħsib li naħdem l-Sphinx kikurawni naħdim lek il-pastits. Imma le, warrabni għal-raġel b'kull jom tal-ħara, literalment, kakkopan, fġieħ l-ostja ta' min iż-żopja zer raġel b'kull jom u kakkopardo. Isu isem ta' ditta ta' porga. Foxi, lalek li bella lek kakkopardo. Et niftakar meta konna niltaqgħu għall-Assemblea Ġenerali tal-Alternattiva. Il-busket taħt is-siġar tal-Lariċu qalb il-baħal taż-Żumżan. Jien biss kont inneħħilkom il-qżis għax biex nara kux veru tħobbu l-ambjent,
Kont inġalkom tintredaw ma' s-siġar. Tintreda ma' s-siġar. Għajrek, Fiji. Dimo da ma ġiġ. U issa biex torna kemm bava ġejt fuq il-programma daw id-demer, jaqaw. Jaqalek għallar bizgur. U għal wiċċek. Min dejjem kont ħobbu swat. Xieħsib, billa ħatiġi fuq dal-programm ħat tiddobba l-voti, tiddobba imma ma daw xi libel sħun iktar minni wara ġurnata Piscopo Gardens. Piscopo Gardens. Rajta jaħxejja, ġit fuq dal-program biex tiddobba l-voti tal-kacċaturi. Moħħa ja maħmuġa biex titqalleb ma' kacċatur wara xi girna fuq pala tal-bajtar. Tinej emmi saħarufa du kif tilef il-lommu. L-ewwel darba li morti missa l-Sandra ħadet qata. Għalt li melit mux kontra min jaxxi, għattileja Sandra hi inqas paroli u iktar seks għaxek sen zomma naqroħra jisarawa tal-kappuċċina ħadorroċ. Issa bdejk jek wara triċi ċikkula ta' fuq għajaw. Tal-koko. Min mindu tlaqtim l-alternativa spiċċat. Spiċċat minn arwieħed tiparla fil-vojt. Verem dak li ġil ma saqajn Sandra li jisu Pikachu għadu kif għadda mill-pubertà, immejja nkunu onesti ma' nanfuzna. Ejja najdu l-verità. Għadu moda Pikachu. Pikachu. Isma dik ta' postat fajtak. Għax għandi bżon, I have a bone to pick with you. L-ewwel kont stand-up comedian. Tiġi kull show tagħna. Kull live show. Legend. Legend. 10 points. Mil-bidu. Imma mbagħad kien hemm xi ħadd nafu mhux se nsemmih tella post jikkomplejnja għax hemm page famuża jisimha Ritratti Leġendarji. U tagħtilha ritratt ta' Sandra ma' dil-persuna li qed ngħidha bis-serjetà mhux qed ngħidha b'ċajt u mhux Ija. U da għamel taf kif inhi dil-page ta' Ritratti Leġendarji. Bat ritrattu jivvinta title fis-sena 2005 il-launch ta' movie bla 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 da bla bla bla. Kien hemm personalità famuża Maltija tellat u kritikat screenshot Ta' ċajta. ta' diċ-ċajta. Dik ma dejqitniex għax kulħadd għandu bżonn opinjoni, imma l-kritika inta miltilla like. U battek. Il-persuna li għalet mussew iċ-ċajtaw b'da ritratt, inta miltilla like, veru? Asna fallimettaj, da' skem kien hemm. Fil-fatt, fil-kas bli pjani. Kien Dak, ejwa. Ma xrajta, Jien ma rajt xejn. U għamiltlu like. Liked kritika fuq satira. Id-darba li ġeja nkunu production meeting fej jgħid li staqsini affarijiet random out of script. Mux lilek, mux lilek. Inti taf li jena mandi xideja xizzoppet tajtet it-tini darek u kol. Mela. Naf jiena, Mela, DM page. Jisema Ritratti Leġendarji. Abdu ritratt ta' Sandra ma' dil-persuna l-oħra u għalu, taf kif jgħamlu, taf kif jgħabdu ritratt u jgħidu fil-sena 2005 Jacob Sandra dil-persuna. Mod satiriku kif jgħamlu f'kulħadd, daw mhux qabdu ma' Sandra u jgħamlu page fuq Sandra. Ma ġi xaħat kritika għal dil-page mhux sewwa għamlu. Mhux sewwa titnejku bin-nies? U di għamlitlu like. Tista' tagħmillu like, imma kif tista' joġbuk it-tnejn? Għalem biex li Lara namlu like. Nejt rajtu da. Seg, korreġ il-pitazzi, rajta da. Femtni kollu. L-ammont, kien hemm analiżi fuq. U meta jiġu nies fuq il-Facebook tagħna, page tagħna, whatever, fox il-libomkom jaħamalli like. Like namlu aħna. It's the same thing. Thank you. Anyway. You can talk all you like. Ġibta naqas konda, etna ardu freja. Ammetti, ġibta Ma pretendejtix. Ikolkom ħafna laqat fl-imkien?
Mux daqsek. Tista' tgħidli xi żobb toqgħod titkellmu, x'toqgħodu tgħidu bejniethom, x'toqgħdu tiddiskutu. Mux xaffariet tal-partit u hekk. Toqgħod tiddiskutu kemm għandkom ħin liberu f'idejkom u hekk. Għannek smajna, għallunna xaħat, għallunna ħna fil-meeting u għanna għdub għorajt. Mela l-lum għan diskutu kemm għan nix namlu, guys, alright? Efem, darba fi xarri ta' so l-affarijiet tal-partit, eccetera, ġifiri, għadbuna donations, għanna bżon donations. Tu għam donations, għantellaw. 100%, jekk inkom taqblu and you agree with the political views tal-alternativa, 100%, għajnu għamlaqa. Għax l-oħrajn, Madonna bil-miljoni, whatever, ġifiri kem xaħat li ma jishtiqx l-oħrajn jitilaw. Għan jura u il-fuq kollox tajjeb. It's very easy. U jekk ma tixtuqux l-inna noħorġu għal-politika, ibqaw itlu patruni, għaxin eżat, jifqu l-patruni. Noħorġu għal-politika. Noħorġu għal-politika. Imma intom fil-meetings ta'kom, tieħdu minutes, jew fil-kastakom seconds. Għadna sa' minutes, naslu minutes. Iva, istra. Għankom kwartieri ġenerali. Iva, l-Marsa. Vera? Ija. Għakolkom, istra. Għaxek tfittxu il-pijan daqt bis-sejl ta' taħħom. Le, akkwistaj ċaħġa oħra bir-kirkara u koll. Ħatif tal-gazin tal-ADPD. Tajba l-idea. Kollox vegan ġewwa jew non-alcoholic beer u Kuna iktar business minded. Da, li titħol ek titqot neħi zarbun u ek titħol vera kollox feng xwej. Flok ħalib ta' trap. Relax. Ġeħal. Efem, il-prezzijiet hemm qegħdin tagħna sebi. Ħalib ta' trap għaddizal. Ħalib ta' trap tixtri. Iktar għoli, ħalib ta' trap iktar għoli mill-kok, naħseb ġi. Vera, għanti. U riċċekkja. Min feġu, min sider. Il-ħmara tal-Madonna. Kollox u bat jgħid fejn ma jagħmlux tfal, riċċekkja. Wejl ta' xkelli ċajta ġejja. Issa, kun onest maħna, Sandra, jena naħseb ta' point, kull politikant dejjem joħlom li jkun Prim Ministru. Jitbasseb bin a dream at a point in your life. Dream, tkun vera super ħajba trasek. Agreed. Allura, aħna issa din tal-ja din f'dal istat u f'dan il-dream state, aħna ħana nilabu loba miegħek, il-lob famuż tagħna. Lex. U din il-loba edha vera loba ħelwa, vera loba sempliċi, li dina jekk titedilna, jekk inti tilħaq Prim Ministru, aħna ħan nipproponu setta public holidays ġodda. Okay. That's all it is. Fassilu naqa, check me now. U trid tgħidilna li jekk dawn il-public holidays taċċettom jew le. It's very easy, very easy. Okay. Mela, ħanqabdu l-ewwel waħda, ħanibda jiena Peach, tajjeb? Tiffaċilità nistaħna minn ta' ġewwa lejn li bes l-aħdar. Eżatt, it-tejna naqa u mbagħad Ejni u nejnek. Irridu niftehmu ġurnata. Naraw ġurnata meta ħanamlu għajek. Mela, l-ewwel waħda ħanqabdu ġurnata sewwa. Fejn inkeċċu ix-xufiera kollha tal-Walt u nsejħula jum l-indjapendenza. X'taħseb? Ħalli għadik 21 ta' Settembru, għand fajni għanzi, daqshekk minilek il-ħajja faċli. Iktar ġiet moderna u relevanti issa. Li ħaj jiddeċida jitfaħħilek. Ndaħlu għaja u nħallu għom jaħdmu għaha għawek, inni nasib nistan nħallu għom jaħdmu. Inti taċċettom. Għanna bżonnom, ġuħiri. Inti taċċettom l-Indjani mux bħal-bqija tal-Maltin razzista. Mela jkont mort parti maħħom, nix kien ħapjaċi. Mela, Agost, u tawni pupu għek, u tawni xniekos u bizzejed għalli. Min jishtiq jabbil Sandra, kull mandek bżon. Tija l-pupu. Torroġa tiekol. U tija l-pupu. U tija l-pupu. Għamel għazdawk ma jridu jgħamlu sepu għal. Il-pupu għatti tijulek, għaw xitlieta għaw l-estit tijulek, għaw il-pupu. Taf min jiedu l-pupu? Ejden. ħana qbdu, mela di essentially le. Musa tħallijilna l-indjapendenza fejn. Għax kju tiġilet ma sħabek l-indjani le, tajba. Ok, ftemna. Inkella tibqa bla pupu. Dawk neighbors tijaj, eżat. Memx tamen. Mux neighbors ta' kulħadd saru, konsum speċjali għandek dejk Indjan, jien għandi 17 ġoflet. Spare bedroom. Limis, PJ. Limis, naqbdu ġurnata fejn iċċelebraw meta neħew il-dak il-kummedjant Pepi Azzopardi minn fuq il-PBS u nsejħula l-imnalla.
Din naqbel maħħa. Għamlu zmienu, sorry Pep. Ejwa. Għamlu zmienu. Taħseb li overdue kien? Illallo, tiċċajta. Jien għandi Nalla. problema. Għandi Ix? problema u daw jafuha. Nixtieq nagħmel il-Pepi għad party. Bħala karattru? Bħala karattru ta' fuq qed tkellimni. ħattek. Imma ma jistax nagħmlu kif għamlu ħaddieħor. Għax inkella għunet nikopja għamlu Ray Kallejja. Żgur. Għamluħ Peppi ħafna. Għamlu Sander, darba għamlu Mario minn għalija. Inti tagħmlu tajjeb. Imma jiena rrid nagħmlu. Kif inhu attwali issa. Oh God. Oh God. U qed nibża li ħajder wis. Allura nitlu moda. Kif jomoda kiku Peppi? Kiku kella tagħmel karattru ta' Peppi jomoda. Marriċ, ġaloni. Marriċ. Għax jina, ovvjament, jina artist. Sawa, allora inti daħħal Poetic picture license. ġo moħħok tit ek ħanamlu. U ek jew xej. Issa naħsbu għana għamlu. Għal-sektarjat xej. għax- Ara, Ma faċli, meta tixtieq li nieqfu, nagħmluha. Ejwa, eżat. Oh, it's Għax ma fine. tħafna ma Peppe batu, imma tajba Peppe. Tara rużok, tajba. Ma li tajba, ċettajnija. Next. Li miss aħna ħanibdew niċċelebraw 9/11 u nsemmuha Good Friday. Oh God. Ole. This was the heaviest I could get it. ChatGPT għamil xissija niprofa nikkonvinċiħ u let's fine, get a building exploding. Ma ħallinix. Għasċeġibiti ma jrida, ġifiri le, mela. Le, dimmu se niċċelebrawa. Le. Good Friday. Mal-barranin taqbel iktar minn mal-Maltin sissa. Barranin mandomx voti. Erġajna. Sib identifikajna problema ora ta' Sandra. Min flok pur partis tal-Maltin, pur tal-Indjani. Bla vot. Kannoli bla krema, kif nibda narom bizzinek biex. Imma dak li Dal-waqt, Mario tgħid dal-waqt ħajkollhom vot. Il-partit ta' kulħadd. Ek tiġi jew. Tajt noħarġu għad il-scoop Mario, veru, guys, Le, mela. biex naqbes għalija, qed taqra l-futuri. Għax Me- naf li in the next 10 years, ħebda jivvutaw Da l-Indjani. tibda. Qed tibda tippreparaw minn issa. Eżatt. Jena sab misna namlu bħalek. Barrit najt, konsen najdilkom iktar tard, pero jien kellimt il-Prim Ministru Iva. u ħajftaħ kampanja biex jibdaw jivvotaw l-Indjani. Meta qabbat il-Rikif Project Green ħajqabbat li fdi, ħasamuħ Project Brown. Iva. Slogan. But. Le, le. U inti jek. U jek. But. We will carry you forward. Project Brown. Project Brown. Ma għadu li miss. Li jmiss, maġbetix. Inti. La razzista ma ta' illi badi. U mulejta vera ta' Di gravi di l-arwada li għamma bil-da faj. Jiena u noħroġa minn ChatGPT ħanajdilkom, sowa, ma waqax il-bini għaxax. Li miss, dinaw kien għadduwa. Namlu festa tifkira għal meta Ġesu ma meċiex fuq l-ilma un semmuwa Kristu ix-xot. Xot kien, għarax xot teb. meta meċa mqarġarra bil-imta zaqagle. Għaxi daw, ekki għat ix-xot tu. Kristu tal-bruda kien. Taċċettadi, jow għamus barranin fil-background. Ole, da, Bil-bandira ta' di. Malta kif għacċettajta. Mela. Li Li miss. miss. Namlu festa fejn natu dishwashers bxej un semmuha Women's Day. Oh, mulej. Omu lej? Inti taqbel ma kif. Ma women? Ejja, ma mux għettuna dishwasher x'nambuwa. Biex forsi ma taħxux il-dwifer li tkun għadu kif għamiltu. Għazad ninsajjar kemm il-separajt, separajt kum ħaxsel il-platti dik m'għandix Dik nambija. ta' għoddim għanda U x'tagħmel tixrob l-imbid biss. Dik għalli l-affarijiet lesti. Ma xinu tinsegga kien sajjar għalli. Ġej, ma di ma naddu ix. Dik ma taħdix. Memx taħmel. Li miss aħna id-deċidejna li nabdu ġurnata
Id-dedikata għal kemm il-darba faqqalu Jorgin Annuxxalina u nsemmuha is-Seba' Visti. Ok. Naħseb kellu tennis elbow imma tawra da kollox. Tennis elbow, Grand Slam Iktar jisud Ten Hag dak mill-imma. Johnny Sins. Johnny. Emma likeness Għala xiex Annuxxalina tajba ġit. Ma femmija l-istoria, di taddi ġifiri, tajba, PJ. Kiku ma d-dajjaxu. Li miss, namlu ġurnata fej kulħadd obbligat jidaj kem jiflaħ u nsemmuha jum il-qaddisin kollha. Imma l-fej ġurnata. Ntalu għagġiba? Namlu għajsu l-lent ġifiri. Naħseb is-sena sħiħa. Malta ekkedi. Eżatt, sena sħiħa. Ekġietu. Ej, sabiħali, jem naqqa minna medin, jifirħu naqqa minna medin irrabjati. It is a very nice, ġifiri ġubu. Jena ġommoħi xin-narek. Le, jum ftit, naħseb naqra ristretta għal-Maltin. Jien darba kelli tifla, kella il-brazzoletta kolla għaddisi, għat li għara mis, għat li il-lum nidajbda, u darbaħ nidajbda. Kienet tiġivi għal-iskola, U xinu n-number ta' dit tifla? Issa kibret, imma kelli tifla kelli studenta Dik għana għax żewġ klips niddubbaw għal-Facebook. Ġviri, di Iva u kod. Le, intawluwa. Intawluwa, sena sħiħa. Sena sħiħa all the time. Li jmiss aħna ħanabdu ġurnata id-dedikata għal Partit Nazzjonalista u nsemmuha Jum il-Mejtin bil-ġuħ. Jum il-Mejtin bil-ġuħ. Le, ma tantx qablet naħseb. Jixfuk bil-blu kolla. Ma tantx taqbad maħħom il-nazzjonalisti, indunajt li iktar tajjar il-Labor inti. Ma jamlu xej. Ma vera, mux għedin, let's face it. Absent. Absent. Bisikli. Hey. Unpaid. Użgur. Tajba di jew le? Ma dbujilom jew le? U hija. Tajjeb. Għamel irpu xaħġa, għallum di. Proset. Forsi tla Champions League u għodokol. Li naqbdu ġurnata fejn iċċelebraw il-jum fejn Karl Stanjo Navarra ibiddel ħajtu u jaqaf ikun liba u nsemmuha l-1 ta' April. April Fool. Karl ħabib sawtana ta' l-1 ta' April. Ma bibsewtana, ma għad ma jirrispondi telefon. Ġej, vera. U biex iwiġbek l-ura. Nafuħ imma, nafuħ. Ma taħdem il-linja forsi qatawilu ma jħallas il-kod. WhatsApp. Mux WhatsApp. Dak li ma jabduk il-pulizija xisbu Telegram. Telegram, kollox, xin il-kelma? Fejn biħu drogi bid-delivery. Encrypted, kollox encrypted. Mux da kull biħu drogi bid-delivery, uħruġ il-menu. Kemm avvanzajna Malta. Għazziz tistenna l-episodju u għadek minn tix tħossu li tal-ħajja. Ġibu l-tabi. Tixtiq tara l-episodji qabel kulħadd. Sezzjonijiet tal-episodji esklusivi. Dak tal-fakkalla. WhatsApp groups privati u ħafna iktar. Mela xi żoppa għadek qed tistenna. Għalli kolli sidrik bar mill-bajtu. Abbona magħna fuq patreon.com/bajtubacon. Inti fissata fil-kafe. Ejja. Imma xet najdu bħal fissata, xiena per eżempju dar għandi, mux bil-liba, għandi French press, għandi percolator, għandi magna ġifiri bl-ilma li ħalli bil-gravity jinżel minnu, kollox għandi. U int mandek xej minn daw fissata fil-kafe. Għax nero nifdu barra jena. Kull ma għandi dar botnes kafe u cappuccino dok ta' trap li tħallat. Il-pija mbatek kirrit nħu xaġa dajba nħoda barra. Nħallas barra. Mux fil-veranda. Memx kafe tajjeb barra, memħat għandu kafe tajjeb barra. Sejt, fittax s-sejp. Il-kafe jena nixtri. Ground ready, jek, nħalja fil-karozza nixtri. Ma problema. Isma, apart il-kafe għandek addiction zoħra. Tipo li kell ħellu l-eroina. Le, il-kejkiet u ċikkolata. Tafdalix kejkiet u ċikkolata xċaw. Ma kejkiet bl-eroina. Le, bil-krema, bil-ċikkolata. Itsilu naqra dan il-televisions.
Essaw, kinti kellek u koll da l-ABS News. Mela, minn hemm dejt. U bida biħsib li kun satira għaliex waqt il-Covid, naħseb anka qabel bdejt, kont waqaft l-stand-up u indunajt li hemm bżonn nissir xi ħaġa bdejt nara niftakar bdejt nara l-Edward Xikluna jitkellem id-da xebba jitmejjel bin-nies u minn hemm bdiet imbagħad niftakar kien Ottubru u daqshekk għam dan, ma jistax ikun in-nies jibqgħu jitmejlu bihom dal-mod. Meta bdejtu l-Ingliż, infatti l-ewwel tlieta qegħdin bl-Ingliż, u ma kien hemm xi ħaqqa li dura l-Malti u jaraw iktar nies u infatti kellu raġun u minn hemm literalment esplodejt għax 60,000, 120,000 view. Ma bdejt tajba. Ejja, ħafna ġifieri, ovvjament. Għal-għal kienu jaħsbuni li minx sessija, ħafna komedji li minx normali, u għekku ma bdejt kelli il-following tijaj. U kien il-baby tijaj, I was proud of every program I did, ġifiri, nimmissjaħ, kultant namel xi wieħed ma m'għandix ċans, iktar u moħħ, għax tkun ispirata, għax dakka jiena m'hemmx editing, f'nifs wieħed u daqshekk. U mexxi. Dakka jiena ninduna li n-nies tipo anki jieħdu kollox li jgħidu bis-serjetà in a comedic way. Once again, aħna il-Maltin vera fucking superficiali ostja. Jekk il-PJ jilbes tarbi ta' xejk li għamilt u tagħmel kull ċajta rassista li hemm fid-dinja, kulħadd ħajċabxaplek. Jekk tgħid l-istess ċajta in a formal setting like so, għax qegħdin bil-qiegħda nitkellmu, għax huma mdorrin jaraw xarabank u kollox serjetà biss, ma jistgħux jaraw id-differenza bejn fake comedy u seriousness. Inti kassola tal-li tilbsu ħadd qatt ma qala lek ħara fuq l-ebda karattru li qatt tamilt magħna. U inti tgħid l-iktar affarijiet heavy tad-dinja. Imma there was never any problem with any character. Għamilt Ġesu for fuck's sake. U ħadd ma qala l-ħessil. Ngħidu ċajta waħda ħna li nies interpretawha vera u niġu fi shit. It's really fucked up. It's all about the visual. Forsi tixraq li ta' Ġesu li ħafnejra di ħafnejra. Għamilha. Salbuħ, saqxi di. Inti ma tafix tiegħi Ġesu. Ejja, għalhekk ngħidlek. Ta' 259 qatt ma milta. Mux tiedi, Ruben Navarro. Ma tiegħek. Meta mit Ġesu, u mit fit-tlieta. Allura ikienetek. 257, 258, 259, 3. Issa ħanġu fil-trabil, għax mentix li besta Ġesu. Dak il-punt, issa ħanġu fil-trabil, mentix li besta Ġesu. Imma l-punt tal-program kollu. Mux tiegħi Ruben Navarro, xejtlek ħajtek bro. Il-punt tal-program kollu ilna sentejn għajdu li it's comedy, li it's all fake, it's all bullshit, kollu nek, that doesn't count, għax mux li besta Ġesu. Anyways. Mela, isma' għata l-kurzita, ABS, xit fisser eżatt? Għala bibsormi. Ostja? U kien hemm dibattitu le mhux sormi Sandra, żgur. Le. Ma reġukata ma tutux kelma sormi waqt il-production. Vera, minix edukata, skużi, dik immissjajta dik il-lesson jiena. Aħna fil-verità ħsibna ħafna affarijiet oħra, pereżempju, aħna ABS ħsibna tfisser Alla biskin semak. Le, dik żgur li le. Forsi aħbarijiet bla sugu. Anzjani bla snien. Dik ikolla ħafna jfollow jawni. Aħjar bqajt single. Balti. Afrikani bis-sifilis. Madonna. Entu għajtela fuq il-ħajċer l-ommok bil-fors. ħajċer. Naħseb kalla sellun, mux ħajċer. Jien ħanajlek x'kienet il-problema Tommi. Kienet titfani b'ħajċer b'mejda. U mal-ewwel kelli fejn nifresh. Nostra. Len kiku għamma kisib il-gift receipt ngħidlu tini xi ħaġa ħjar. Kiku setat Sandra, żgur għamlita. Żgur. Ma dekx tagħmlu ġifieri da. Le għandna ndof imma waqaft. Għax issa hemm il-press conferences u nuża lilhom u naqra iktar b'ton serju biex kultant nipprova niċċajta l-emmulaw. Għax apart inti politiku, you were an entertainer. Ġifieri, l-ħaddieħor jinsija di. Inti biex iżomm in-nies mhux ġast tgħid l-affarijiet li ħadd tagħmel, imma you have to keep them entertained. Allura xi ċajta l-emmulaw u Of course, needed, Eżatt. Public speaking. U n-nies ikunu qed jistennew dik jiftakru ġifieri, so
Jiena taffariet li ma nafx snin ilu jibqaw jirrepetu ili illum u jien kont ikun insejta. Jew qabel meta kont nagħmlu l-għada, jekk kont nagħmlu l-ħadd it-tnejn l-istudenti li kont blamment kienu jkunu jafu. Kan ngħidhom kieku li nagħallimkom fil-klassi tafu blamment hekk, qedlhom għax qasin ma jiftakru blamment kif qedtu, kollu kienu jkunu jitalmuh. Mista noqogħdu PR. Noqogħdulek PR manager tal-alternattiva, li ħadd ma jridna noqogħdu tal-PR. Tal-alternativa, le? Tal-alternativa. Noqogħdulhom PR managers, it will take care of nagħmlu ħatra, the Kixin għandek dal-ħin biex tagħmel il-PR ta' partit politiku. Mhux dak partit politiku. Bej s-satej u l-4 ta' filgħodu. Dak ukoll ħafna ħin. Tal-alternativa ngħidu. Ġifieri, waħda email darba fix-xahar, isma'. Tajjeb, daqshekk. Naċċettaw Bitcoin. Thank you. Inti teacher. Iva. Tallem. Taljan. Kif tibdi għall-lesson bil-kafe u l-limoncello? Quasi. Kafe u talba bambina ma noqtol il-ħadd. Grazie Dio, prego per noi peccatori adesso. Tal-lim level. Year 9 u year 11. Palissa zgur ħajrawkom, ġviri xettilom l-studenti u għadim il-ftit li saru jafu, tom sejra bajtu bacon. Ġviri ħajrawkom xabat falta 14. Mija fil-ħazin, mux suppost. Mux suppost tarawna. Trasli, se jarawkom. Min fuq il-Facebook ta'kom, min fuq tal-mamma tis. Tal-mami tal-nanna. Ħabbilx rasek, Tfal, tarawnix. Namela ċara. Tarawnix. Please. Imma whatever, għamlu zidu ġi. Isma. Backtrack, how to backtrack, U-turns, Bobby. Għandek 674 views gur. Mill-inqas għu jibżeja tal-in. Min fej tal-limtu Taljan, min fuq il-kartun sa dik il-lesbjana Lady Oscar. U koll, leħe. Tiskanta kif kienu jaraw dak l-affarijiet, men. U l-oħra Erwina bħuwa fuqa biex jisaxħana l-Ġorġi. Mela. U ġiba l-lom, ġiviri, għara kif tlajna. Dika mux Ġorġi, daka Orġi. U vera. Aħna kellna l-programmi Kings, aħna beja tofra le donne u daw l-affarijiet. Mela, Raj, Berlusconi abbużom kolla Ġiviri kellna affarijiet, kellna l-lum, Blood Ditions. Il-reklamijiet tal-Balboa. Mela, il-Bilboa, tal-Levissima. Levissima bid-daqna. Għatma rajt. Xtaqna. Levissima tal-ilma, inti ġerġu għadna sidira barra. Kien mar Erwina ton fl-ilma tal-ilma, għatma rajtu tal-Levissima. Bat siba sponu daħana, tiftakara Mario? Ma niftakarx. Zobbir bid ġibtu għalih dak il-reklam, ħallikx ma niftakarx. Lila Jennifer Lopez. Levissima tal-ilma dak ta' kienem, tal-ilma fuq il-montani. Levissima. Reinhold Messner, raġel kien, nifhem jekk jaġbuk l-irġil bid-daqna ma niġġudikaw. Is-sansibu, at a point insiba, imma kellhom ħafna reklami jizbieħu, pa reklami li konna mal. Nimmaġina mit-television qabdetek in-namra għat-Taljan. Bħal kulħadd. Ħansaqsik mistoqsija, għandi raġun, le? Da, ħansiba, għadda bilda. Mitluħuħ fuq il-montani. Danu. Dik. Xieħien fil-montani. Askontu f'xinu, għasab u għara. Jista jkun mux tal-Levissima, I backtrack on this man. 100% li leta. Tal-Bilboa, iwa, nifimek. Tal-Bilboa zgur. Da askontu fjekux raġel jew, ma naħseb u għara. Le. Emmu għat jinza raġel. Ma niftakrux dan Xismu? Reinhold Messner. Ekkis. Da ġifri xkun tal-plastik, kustja madonna anki jem xew. Anke nsibu l-plastik. Mkiena stja. Jom et nirbħu plastik 10 ambjent zero. Għanza sig mistoqsija in ġenerali, issa, fuq l-edukazzjoni in ġenerali, and I'd like your honest opinion, issa, ma taħsibx li edin natu ħafna homework madonna tfal. Ifem, skont li jem bżon, jiena ma tantx nemmen bħala teacher, ma tantx nemmen bil-homework, to be honest, għax nemmen li x-xogħol għandu jsir fil-klassi. Però hemm ċertu suġġett. Thank you. Naqbel mi, għakien, onestament, il-homework jisir iktar għal-ġenituri, dal-axħar. Jien preferi ngħidhom marru studjaw daw. Fatti, dik il-dikti, għaj ma tantx nħobb nagħti homework, għax jiena nemmen wan li inti x-xogħol tagħmlu waqt il-ħin tax-xogħol, mhux tagħmel l-overtime li ma titħallas għalih. Ebdik il-raġuni nirraġuna jiena, pero mux kull suġġett li sta jagħmel bħal ma nagħmel jien, ġifieri, però jiena għamel ma tantx nemmen fil-homework, ma tantx nagħti. U jiena nejja nagħmlu homework, eżajra, nejja nagħmlu. U xorta. Għandkom primarja. Bil-kemm tgħaddi. Taġix tal-PSD.
U wara nagħmlu homework nerda l-ostja corrections. Għax nġib il-Malta ħażin l-aħħar darba. X'kienem? Daja milla l-homework tal-Malti t-tiflata. Imma wara Oh my God! Itu għal-PowerPoint presentations ta' 6 u hekk mhux żejda. Bil-PowerPoint presentations ta' 6 as taf tikteb hello fuq keyboard it-tifla. Mhux Heavy, I think it's mhux sew. Naħseb hemm bżonn ċertu affarijiet jitranġaw għaliex fl-aħħar mill-ħarwa xogħol fuq il-parents qed nidħu bit-tfal u tħu bis-sistema. Ma jifmu xejn, mux ovvja, mux jek tejli ta' 6 set tamel il-PowerPoint u għeja. Heavy. Isma ta' 6 iċ-Ċina. Kull ma sal tal-pensjoni. Għandek raġun. 6 iċ-Ċina. Ma tkunx ta' għaddim it-toqob tal-art. Għandek mit-telf raġun. Agreed fu dak numa. U nanzi semmejt il-ġenituri. Il-ġenituri minn żmien naħseb imbidlu, għax jiena ommi niftakar kull meta kien ikolli xi fakap u nagħmel xi ħaġa ħażina mmur id-dar ngħidilha mami it-teacher tatni daqqa ta' riga jitqabbad l-marfa tal-linja mhux ċabċabili fuq naħa l-oħra ġejli sew għamlitlek it-teacher. Da żmien naħseb il-ġenituri drajtom imbidlu inti. Ejja, l-lum jgħidlek jibatulok fuq Teams, isma ta' għax it-tifel tiegħi m'għamel xejn ħażin dak taħdeħ bida jitkellem kelli dal-għodu somma fuq hekk kustjoni ġifieri. Għaliex jagħmluha tal-avukat ta' tfal tagħhom. Ġifieri. Kontu xem tipo tipo temmel it-tifel tiegħek imma nemnux għax it-tfal jikdbu fl-aħħar mill-aħħar. Imma ħesibu mill-ewwel qas il-ħaq tasal id-dar tibda tillostrina. Problemi. Ejja, għambata għalhekk u mbagħad it-tfal. Għandna nitfgħu CCTV ġifieri tajt fil-klassijiet. Imma dejaqniex kieku. Le, għax tkun sejf għal-menu jekk iġri xi ħaġa, ikun hemm il-kamera li jgħinuna għaliex naħseb li wasal iż-żmien murara. U bil-metal detectors. U le metal detector. Kien hemm dak id-diskors at a point fejn. Ejja. Immaġinana naslu xi 3 sigħat qabel ta' fittejt 1000 tifel u tifla toqgħod tiċċekkjahom u għax għandek il-misluta u għax għandu xi ħadida x'imkien. Ejja mela kif ħadida. Ejja never know daw jekk jara biex jagħmlu xi piercing man nipil jaslu wkoll ġifieri. Never underestimate so mhux ħajġu jgħidu t-teachers. Imma dik ma d-doqx fil-metal detector, għax kolli nizakka. Led, najlek jien kolli nizakka kull airport. Imma apparti jek, ġiviri dal-laħħar ġit naqra heavy situazzjoni, li fl-iskej, tipo, wallahi. Fem. Affarijiet heavy. Sana jgħalmu naqra self-defense, u nmurru bil-proof jacket ek, forsi naħseb hemm lem hemmexin. Ġili rajt affarijiet heavy l-iskola, tipo, jinnaf tifel auction. Darba kelli tifel, għax kien oħxon, ommu għad bitlu il-bżar aħmar ġal ftira. Niftakar kont Santa Vera. Ejja. U għalli mis, għax miexija kien mill-ħamrun, għalli ħanikol bitċa ħobs, għalli għax għand il-ġuħet lu bitċa ħasa kemm għamel l-attendance. Gidem il-ħobs u bidajajt, għalli xġara, għalli għara xandi, għalli għand il-bżar aħmar sħiħ. Kienet ommu għax jirid mariditu xikol, għad bitlu bżar aħmar sħiħ. Tajba. Għax għaltilni, għax tipo l-allu, tiftaħ għatlix taqs kem moħxan it-tifel għamed dita. Jena biex ma jbollix il-ker, kon għonna tfallu l-bżar, ma l-għak. Tajba, biex twaqqaf il-xat iġbet il-kok, tfallu l-velenu tal-ġrieder. Taħdem ek zgur. Fucking right. Taħdem zgur, ostja ħajjaf. Nizgur Madonna. Jow qalbu. Ħajjaf zgur. Imma din iġrad dal-axħar waqt l-iskejjel u il-teachers edin naħseb ġo pozizjoni aktar diffiċli at this stage. Taħseb li għandhom jilbsu il-pont tal-ħadid ħalli jkunu armati bħal-istudenti? Allah nasru f'dak l-estrem. Inti tħol. Silence! Taqsam il-mail. Intimidation. Imma kien hemm ħari xel nuqax, kien hemm daw l-istejjer dal-aħħar u this di vera, unqalat kienet pandemija. Pandemija. Tinek used attempted murder at Pembroke School had Molotov cocktails. Ħajkolli pero ngħidlu proset it-tifel għax biex ħareġ bideli jħuk Molotov cocktail il-xogħol vera, l-skola vera la bibżabu. Imma daw jiena lija personalment għannajt issa, ma nafx inti taqbix miegħi.
kienem, daw kienu isolated cases. I don't think it needed to be a whole scenario in Malta u għanna l-iskejjer ħżina u it was a one-off. Ifem, aħna ġiliet, kull skola jkella waħda kull jum żgur. Diki, ġifieri, m'hemmx għalfejn noqogħdu kull ġlieda li ssir l-iskola nġibuha fuq in-news, xi kulta jaħseb kien xi slow period right vera li jkollok il-Molotov qatt jipprepara u jaħseb hemm ċertu ħsieb kriminali warajja, però ma nistgħux nqogħdu ndawru l-iskejja li jisom xi ħabs u dak għax inkella diġà mdejqin it-tfal. Il-problema problema li kieku ma kellu bżonn is-sekkina kieku ċini sadu barra mill-ħabs. Mit-telf kien jeħles minnu. Kien jirranġa żgur. Mit-telf ta' ċaħta. Asterment. Imma aħjan u l-flus u nalmu naqa kif il-ġenituri jaraw li t-tfal qegħdin jiġu bulid l-iskola. Għax dana sintendi, dana għal dak għal bibżobbi ħampattijilu. U fejħaj patilu, fejħraħ kol ju. Eżat, l-iskola. Kiku ċabċapilu waqt il-futbol, musa noqodu ġifiri namlu dara faj. This is a question of location. U Malta għanna dil-ħagġa li. Fiċċep il-ma seta xitijilu. Għax li pjan. Għalli inti as such teacher, għana ħriġna b'xi idejat tal-mistoqsijiet tal-waqt l-eżami ġenerali. Ġa eżami tal-general knowledge, so it's a bit of on għatna suġġetti kolla u ttejdilna jekk daw il-mistoqsijiet taddihom xew le għal waqt l-eżami. Mela, ħanibdew bil-bioloġija dowa u l-mistoqsija hi x'inhu l-ikel favorit tal-kokka? Il-ġrieden. Le, il-ħut għax dejjem sejra ħut. Tajba wejja. Vojta. Kedna l-immankata kunġizzjoni u di. L-istess level, le da ċajt. Di vojta blek. Le, musentura. Xejbin ħareġ bjaf. Jiena kontent li xejbin ħareġ bċajta vojta darba fajtu. Ma kienx hemm kanser, ma kien hemm xejn involut. Ħafna bċajta jebtija weta tal-iskript. Xejbin leġend. Mela, diġi bta' ħażina. Li miss, xjenza. Għalfejn l-isperma bajda? Tara x-xem, xinna? Le, l-isperma bajda għax taħdem. Għax kiku, semna. Ma taħdim. Demna? Le, u koll. Ma ġibdix tajba, inti. Sissa inti vera fallejt tal-eżami. Għana d nużaw li pala mock test. Għet jarawk l-studenti tijak tfalli, ju. Ejja. Xtip ta' zeba iħobbu jużaw ir-residenti ta' Marsa Scala biex jipittru. Posta f'tata. Parti l-izbalji kolla li jemmi Marija. Izbalja, għalma. Jiena inktibtom dadaw. Isu saret parti mis-show. M'għandix idea. Il-watercolors. Ovvjament il-Marsa Scala jużaw il-watercolors, fortunatament kif ġiet il-biċċa tax-xogħol u sissa 0 out of 4, Sandra, għad sejra ħażin. 0 out of 3, sorry, ħażin ħafna. Ejja, l-Ingliż, ħanippruvaw. Translate to English. Zoffux kemm għandek. Real bomba da. Għata kem se takwista voti. Madonna. How you say in English? Zoffux kemm għandek? Di ma se rispondi, għanna se patastieni. Ħazina. Patastieni. Għajkonna ndulek ħazina. Ħazina. Għedniħu għos li għedniħu zero minn dan. Issa ġeja wahda ħjarek faqqa. Il-reliġjon. Oh, ġivi. X'inhu il-mutur favorit ta' Assis? Tafa? Il-Hayabusa. Il-mutur favorit ta' Assis huwa il-Hayabusa. Nixtiequ ngħidu il-credits kbar lil Karl Farrugia li dana ma nistgħux nieħdu aħna il-kredtu tiegħu għax vera ċajta tajba. Vera ċajta tajba. Proset Karl Farrugia. Oħra ħażina għal Sandra, teacher vera ħażina. Li miss, Sandra, da suġġett li tħobb inti. X'inhu l-iktar eżerċizzju favorit tal-homeless? B huwa suġġett.
x'inhu l-eżerċizzju favorit tan-nies homeless. Programmi missanna minn xi ħadd ieħor, ġifieri. No idea. L-eżerċizzju favorit tan-nies homeless huwa l-squatting. Oh. Makes sense, doesn't it? Tal-qamel ma rridtix din. Tajba. Ma rridtix din. Suġġett favorit tiegħek sewwa. Italjan. Li miqi l-iktar diska popolari tal-kantawtur Zucchero. Ma tafx? Najdulek aħna? Kelba Madonna. Kelba Madonna. No more pain. Kelba Madonna. Gotta make it tomorrow. Laqqas mit-Taljan ma d-dejt Sandra, mis-sekristi, vera useless. Il-Malti, ikkonjuga il-verb li miss. Jiena mort, inti mort, huwa? Le, marret, kien trans. Kux transphobic center. Li miss, ħazin uħra. Kolla, Madonna, jaxħar nej, provaġbom tajja, bas għatannik, men. Storja! Kem għanda zmin il-mara l-ħoxna. Rafli. Tina, berija. No, 35 meta kienu għamlu l-istatwa? Le, 42 għanda la barokka. U jien għandi 40, tajjeb? L-aħħar waħda il-ġeografija. X'inhu l-iktar pajjiż li jisħed? L-oħrajn kienu xfir. Tissa disappuntajtna ġifieri. Waħda, Madonna. Waħda. Verament happy li disappuntajt. F'tal-istorja żgura kajjin. Għax vera, ma nafx kif tibu. Għandix idea. Mela, l-iktar pajjiż li jisħed huwa l-Iraq. L-Iraq tmut. Mut. Dik vojta kienet tijaj. Dik kienet vojta u tijaj. Alright? Nammetti. Part 3 ta' Kassola, l-aħħar intervista. Milux kelli meeting ma' Alex Borch, imma tħassar, għax kienet jiddiriġi l-orkestra minn fuq il-kazin. Hello, Joseph Portelli, Kassola. Isma, memx għalfej tibqa tibni t-torrijietta biex tħares lejn il-mulej, għax minn hawn isfel diġa qed tara l-alla. Kassola. Na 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 na, all right, na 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 na, let's go, na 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 na, oh yeah. Hop! To Jurassic Park. X'inżobbet jiġri! X'inlebet jiġri! Hello, Piscopo Gardens. Naħseb għandi pjanta tajta wis ilma. Għax fqajta. Eċi mħadet pieċi. Għaddi xini li pajis ħeħ kollu jaqalu għalli diabela. Kolla libba. Nuxovja, pajis ħeħ ġerra għalija xma tkunx kolla libba. Miksija. Ħuti Maltin u għawċin. Dan il-gvern laburista kisser lil-pajjiżna. Tħares fejn tħares korruzzjoni! Lej naħlef pulis ibdit, bitħares lej il-parti tiegħi. Waqt li kont niftela konka. Da affarijiet tan-natura ser. Anka biex insaqija, ilma tax-xita biss. Imħallat ma gallu l-liba. Tant mort ħażin fl-aħħar elezzjoni li laqqas kieku mort labsi fil-maltemp, xorta kont nibqa' l-art.
Għax dan impress Sandra. Sandra. Biġi għalli jisma, kassola, right? Qabel ma bdejna. Kassola, right? Tinkwetax Sandra, kolla xajkun okej. Għazeb bla xogħol u bla partita spiċċa. Allah ħares. Jinnajdlek iżżid il-voti minnaw. Isma, l-aging population qed tmut, ġifieri żgħażagħ tal-għajn vera tal-għajn ftit żgħażagħ huma biss jistgħu jivvutaw. Ħanalqu l-programm aħna, imma aħna dejjem meta jkollna mara fuq il-show dejjem nippruvaw naqa' pick-up lines ġodda magħha. Aħna naqa' pick-up lines miegħek. Tgħidilna jekk dawn il-pick-up lines jaħdmux jew le sewwa. Sandra, jgħidu li meta tasal fl-aħħar tkun qed tmiss il-qiegħ. Nista' nmiss il-qiegħ ta' girżumtek bżobbi. Taċċetta bħala pick-up line. Jiġi xi ħadd ġerbari jgħidilek. Tabbieħ jew. Ja. Le? Tajba. Ma tabbieħx, naqblu, qed pattijina tal-li fallit kullu mandal. Inti Sandra topp is-siġar. Għandi biċċa zokk it-tieħx katlatura. Sandpaper. Taċċetta. Taħdem ftit. Mhux ħażin di mhux gravi. Tajba ħadmet. 1-1. Sandra, jekk titla fil-parlament ikollok 5 snin biex tirranġa l-pajjiż. Meta tella li ġismi f'5 minuti nirranġalek l-intern. Għodu seri. Unrealistic f'5 minuti, tajba. Sandra, Mulej. toġbok il-pasta rummo. Għax lest naħxik kif xina l-kasko. Il-laba kolla jaħdmu dawn għasib. Taċċetta dik iwa. Le. Sandra, jekk nilbes ta' kontrattur, ħallini naħxilek darek. Very clever. Hot. shit. Taħdem di? Għax jisa taħdem, ħantu koħra fuq il-bini. Sandra, jekk nilbes ta' Sirjan, ħallini niksik minn fuq s-sfel. Taħdem. Biċ-ċikkulata forse. Proset! Ħarejti grazzi malaj l-sponsors, grazzi l-online intimates tal-li jgħidomaw jgħinuna minn day one, kolkom għab bżon affarijiet naqa kinki, playtime in the bedroom, itlu onlineintimates.com, jgħamlu deliveries id-dar, kollox discreet, kollox nice. Grazzi l-Gozo Creations tal-li jgħamluna il-sign, biex nkunu ċari, il-rope right aħna weħilliħ, għalek moħxi, jekk il-saqsi li jgħamlu l kif suppostu kol 100%, kelmu l-Laron Gozo Creations, u grazzi l-Rising Phoenix Martial Arts Academy, itlu fil-Facebook, araw il-pon jek araw il-pon. Għaxa daħak sejjerek. U diġi subliminal messages. Kolka ma btiti ta' muna akarat black belt di tiġi il-fianzi tal-spoon, ġifiri. Il-boyfriend tal-spoon. Ek tiġi. Għala xaba kemm darba. Pero grazzi kbira lil-Sandra tal-li ġejt mara fil-program. Thank you very much. Ħat pjaċir. U għejja. Ija, ma għandina għaraw s-sarif soħajja. Jiena naħseb issa once again kif najdek, inta ħatara l-program, ħatajt il-liba kem ġitajja postja. Kem kontent li ġejt. Inġu, il-reactions tijak għal-pasta zati tanna kienu kif suppostu. Ma konċ amused, tifem? No. Allura, ma bilġ maħħom, ha. Eżattu. Inti mara sewet jgħidu. Ma daħqitx ċajtaħom. Għara kemmi mara sew. Eżat, dik il-ħagġa. Għandkom xi ħaġa pjanata, anything you'd like to tell the people, ħalja mitċajt. Jekk inkom taqblu, speċjalment mal-politika ta' Sandra, għatu donations dawn huwa. Iva, palissa nibdew kampanja ta' xbir ta' fondi għalli xadna kif kellna l-appell tal-orti u għanna bżon il-flus, ġiviri għajnuna, għalli Appell tal-orti jekk kien saqsik fuq xiex, għax ma nafux. Kellna kawza kostituzzjonali dwar tal-kwoti tal-ġeneru u kol kif hija
elettorali, liġi elettorali tipo, u għamilna l-appell u tlifniħu kollu u għanna bżon il-flus ħalli. Għazu l-avukati. Nimxu u iktar, nġibu naqra l-flus ta' daw l-spejjes. Mela, għamlu donations ta'kom, senjuri, da' importanti. L-importanti li ma jkunx żewġ partiti politiċi. I really agree with that. Nemmen li rispettivament kux inti Labour Nazzjonalist jew iżomm mal-qamar, iktar kemm hemm diversità ta' ideat, iktar ħimx qoddim il-pajjiż. Issa kux within a party jew multi-party, żgur iktar. Ħanimxu iktar qoddim bħala pajjiż. 100% huwa speċjalment ħabba l-fatt li tista' tajt li fej kienu qabel ġiex idejat differenti, naħseb issa din pjuttost tista' tgħid kważi l-istess. Kulħadd jilgħab fiċ-ċentru. Kulħadd jilgħab fiċ-ċentru naqa' eżatt passing tiki-taka ma' xulxin u m'hemmx iktar affarijiet u idejat differenti, everyone is in the same ballpark. Mentri għal-inqas vera nixtieq ninżar kappell u ngħidilkom proset għax it's very difficult ġoddi l-ostja bipolar post li bipolarized pajis li għanna biex inti iżżomm xi ħaġa għaddejja għal daqshekk żmien u tibqa' relevanti. Għax biex tkun qiegħda hemm ħin kollu tiġġieled u kulħadd jaf li qed tiġġieldu għal affarijiet sewwa u għal xejn. L-alternattiva ilha Michael Briguglio fetaħa, niftakar min kien fetaħa. Wenzu Mintof l-ewwel ma fetaħa? Kien hemm anke Peppi wkoll għaluli. Ejja, Peppi kien fiha, meta nfetħet l-alternattiva? 89 minn għalija. Ejja, ħatala 40 sena dal-waqtu. Naqra, ħanaraw nasru. Taslu, Sandra, taslu, tkun pożittiva. Jena nixtieq jasal moment fej mhux il-Malti iqum u jgħid jiena dedi nazzjonalist allura jiena nazzjonalist. Vera nixtieq tasal sal-punt fej aħna nistgħu. Ma naħsibx li għedek. Jien ma naħsibx li għedek. Il-logħba hija fuq kif ħażhom l-iktar lilek u l-familtek komdi. Illum bniedem biex jivvuta lek in-naħa l-oħra ma naħsibx li hija l-problema. Illum kulħadd biex jirbaħ partit politiku qed jipprova jagħti l-utopja. Issa kulx feasibility f'utopja jew le ħadd met jara, imma dik kulħadd qed jippromisja sewet ngħid Sandra. Jaraw butom fl-aħħar mill-aħħar għax dik l-importanti. Dik u xejn. Eżatt, hija. Ġifieri jekk nissilhom butom ma joqomsu, jekk qegħdin għaddejjin tajjeb ekonomikament. Ma ftit li xej interessom mill-korruzzjoni, mill-ambjent u mit-traffic, lesti li joqogħdu ġal-ambjent u korruzzjoni traffic laqgħu li għandhom il-flus fil-but. Ġifieri. 100%. That is right. Disgrazzjatament. Nies li mhumiex lesti iva, imma meta toqgħod tara sista n-nies kuntenti. Ġifieri la hemm il-flus fil-but. N-nies kuntenti bek. U aħna kuntentissimi li ġejt inta u hekk saħdejna, thank you very very much. Ġifieri Sandra, grazzi kbira wkoll lill-patruni li qegħdin jagħtu sosten. To be honest, kellhom issaqsuk mistoqsijiet, saqsewna u jiena insejt indaħħalhom fl-script. Guys, jiddispjaċini, tort tiegħi ma kienx hemm xi mistoqsijiet bravi. Ħarajdu kollox, b'tutto rispetto guys imma. Iktar effort, boys. Jiddispjaċini. Iktar effort, ma ġili rajtom daw il-mistoqsijiet. Il-gas eħena aktar ek. Imma grazzi kbira li l-om hemm minn day one qed tixtiequ tkunu patrun u tejn lilna l-istess kif għandkom bżonn tgħinu il-partit tagħkom jekk ta' Sandra għandu bżonn għajnuna, aħna bżonn għajnuna aktar għax aħna għandna ħafna avukati wkoll li għandhom bżonn jitħallsu għax aħna ġejn u deħlin u sejrin il-qorti wkoll qegħdin. Ejja ħabba ċajt! U tinsew li tidu seguna għanna socials kolla tana, YouTube, Facebook, kollu kienet bajtu kikin. Pero l-ikbar grazzi, zgur mux forsi, l-Sandra Gauci!